Il-bufula sewda. Il-bufula sewda tgħix f'Malta s-sena kollha. Għalhekk ngħidula għasfur residenti. Issiba fil-kampanja fejn ikun hemm xi siġar u f'ġonna qalb il-bini. Ġieli tinżel ukoll għal ftit tal-ħin fil-btieħi tad-djar iddur qalb il-qsari. Mhux diffiċli biex tara, dejjem jekk ikollok ftit tal-paċenzja tfittixha. Din il-lajtra tal-bufula s-sewda. Jekk tismagħha, aktarx li l-bufula tkun qiegħda f'xi siġra jew arbuxell qrib tiegħek. Dan hu r-raġel. Il-mara tarafha mir-raġel għax tkun aktar ċara. Il-bufula s-sewda tikol aktar insetti. Fix-xitwa meta l-insetti jonqsu, tikol ukoll il-frott tad-deru u tnaqqar ukoll mill-frott tal-bajtar tax-xewk. Fl-aħħar tax-xitwa, ir-raġel jibda janni biex isib il-mara. Imbagħad jibnu bejta żgħira u pulita li tkun mwaħla ma' xi fera baxxa ta' siġra jew moħbija f'arbuxell folt. Issa li sir taf dwar il-bufula s-sewda, ipprova siba fil-ġnien tal-iskola jew meta toħroġ xi mixja fil-kampanja.